Saret tlaqa ministerjali dwar il-Libja fuq stedina tas-Segretarju tal-Istati Uniti John Kerry u tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Italja Paolo Gentiloni. Din hija l-ewwel laqgħa ministerjali tax-xorta tagħha minn mindu l-Prim Ministru Libjan Fayez Sarraj daħal fi Tripli biex minn hemm waqqaf il-Gvern ta' nazzjonali. Il-Ministri li pparteċipaw fil-laqgħa adottaw stqarrija konġunta li fiha hemm imniżla l-passi li jmiss li għandhom iwasslu għall-istabbiltà fil-Libja. Meta kummenta dwar is-sinifikat ta' din il-laqgħa, il-Ministru Vella enfasizza l-importanza l-Prim Ministru Sarraj li jkun assigurat bl-appoġġ tal-komunità internazzjonali f'dan il-mument politiku delikat għal-Libja. Il-Ministru Vella qal li huwa wkoll importanti li l-ftehim politiku għal-Libja jirnexxu jkun implementat b'mod sħiħ għall-benefiċċju tal-poplu Libjan kollu. Il-ftehim jipprovdi għal bażi soda lejn il-paċi, sigurtà u stabilità fil-Libja. Il-poplu Libjan irid jara li l-Gvern ta' nazzjonali qed jiffunzjona u li jkollu appoġġ wiesa'. Il-poplu Libjan irid jara wkoll li fil-prattika jkollu dak meħtieġ ibda mill-proviżjon ta' servizzi bażiċi, proviżjon tal-ikel, likwidità u wkoll servizzi infrastrutturali stabbli. Il-Ministru Vella żied jgħid li taħt il-proċess immexxi mir-rappreżentant speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Martin Kobler hemm punti li qatt m'hemmx qbil dwarhom fosthom min se jmexxi l-Ministeru għad-Difiża kif ukoll l-appoġġ lill gvern ta' nazzjonali mill-Kamra tar-Rappreżentanti li hija bbażata f'Tobruk. Il-Ministru Vella huwa wieħed mill-ewwel fost il-Ministri għall-Affarijiet Barranin tal-pajjiżi Ewropej li żar il-Libja x-xahar li għadda bħala parti minn delegazzjoni mmexxija mill-Prim Ministru Joseph Muscat.